kien l-ewwel xogħol li għamilt? Nbih il-biljet tal-dajsa ta' Kemmuna fuq il-bajja ta' Ramla. Niġbor il-fliexken fuq il-blatt fil-ħanut ta' Missieri. Karwax. Lil min jgħidulek li tixbaħ? Lil Michael Douglas. Rrid inneħħi nuċċar. Lil min jgħidulek li nixbaħ? Darba kien hemm wieħed, ma kienx jara sew, eh? Għalli propja Steven Seagal. Prinċip Albert ta' Monaco. Darba għalul li nixbaħ xi ħadd. Lil-ħuti. U lit-tiju. U lil-mama. Għalja maċ najda. Jekk ti tagħmel pass tista' tagħmel xogħol. Pass. Lil min tixtieq li tkun tixbaħ? Antonio Banderas. Donald Trump, twil u gussus hekk. Issa tajt mhux il-Brad Pitt jien naf meħa nixbaħ. Naħseb jien kontent kif nidher. Rakkont tad-daħk waqt il-house visits. Ħafna minnhom jekk ma jkunux ħajja fuq kif ħajjvotaw, pereżempju tgħidulhom isma' jien qiegħed fuq tal-lista, ġus, mela ebda minn fuq għall-isfel. Imma darbi hija tgħawdex. U kien hemm wieħed qal li jisma' qal li hemm bidwi l-art. Għalli mursibu. U jiena qed ħammor nsibu kien ħajaqba tidlam, rridu naqbdu l-vapur tal-10, imma saqsilaw, dur lem, dur law, fl-aħħar wasalna għandu. U wara xi nofsija nitħattu fuq l-Ewropa u kif nistgħu ngħinuhom u l-prodott li ġej minn barra. Għalli ara, għalli ħa nivvutalek, għalli mnalla ġejt inta u għaliex ma nafilħadd mill-kandidati, għalli għax kieku kont naqbad minn fuq għall-isfel. Issa jiena ġus ġejjed fuq tal-lista. U inti għidilna blawċ, Ġożjen. Mela, kint jedama Manuel Kuxkiri u ħabbatna bib u ħarġet persuna li kelmitni ma kienet ftit miġbuda u ma kienet xattaġi xin normali. U għara dil persuna ximplitlu għalt li tista tgħid li kif spiċċu għajt bl-isqof tgħawdex ħabbat il-bib miegħek, għattila sinjura dik mhux l-isqof tgħawdex kien. U l-Manuel qatlu nissuġġerilek li ma tibqgħux il-biżdaq sex kur u taqfilx il-buttuna sa fuq għax qed jeħsbuk l-isqof tgħawdex. Il-kanzunetta favorita tiegħek bil-Malti. Xemx u s-sabiħa lilek inħob, ġawra ta' qalbi lilek irrit. La. Imma mux blazzot, naħseb. Ek id-dorrejt. Molta not for sale ta' Norm Rejection. U kolla xina wieħed minn dawk li ktibniha. Kanta biċa minn refrain. Inqumu mir-raqda. Molta not for sale. Se teħel ġo lift għal sit sigħat, ma min mill-partit li jħor ti preferi li teħel fil-lift? David Stellini xapparti li uħawċi u wkoll persuna kalma li naħseb iżhom niftit kalma wkoll. Cyrus Engerer. La ebda dubju Alfred Sant, għax min għandu ħadd itgħallem xi ħaġa żgur. Maryam Dalli. Min xiex tibża? Nibża jekk inmut ma ntħolx il-ġanna. Dik tbażżani ħafna. Nibża min xi kont? X'inhi l-aktar ħaġa kuraġjuża li għamilt? Li ħallejt ħajti minn Brussell u ħallejt salarju għoli ħafna jiena u l-mara u ġejna hawnhekk bħala deputat part-time mingħajr xogħol. Jiena kelli 8 u hija kellu 7. Konna din nomu u jiena u hija ta' warajja innotajna li kien hemm parent qed tippenikja għax kellha t-tifel tagħha li mhux qed taraħ. Fittix li dal-tifel, sibniħ, u kien imweħħel, ġo petta għan nidur, ġo l-baħar. Għandek xaq ġo l-blat, ovvijan dal-tifel fekkalam ġo l-blat, ikkuna minn ħut, il-ħut jistaħba mmek, specialment fil-ħodu, ħut bir. Ovvijan dal-tifel għal-ħut, għal-ħut jitlu ġo dal-krevis, ġo dal-pet, daħal jittawal, u weħel, weħel bil-maskla, weħel mil-pajp. Riġniħ, tal-lajniħ, u teħx kemm ringrazzjat nomu. Kieku kull min qed jgħidlek li se jivvutalek, jivvutalek, kemm taħseb li ġġib voti? Xi sitt darbi daqs Donald Trump? L-iktar li għeduli mhux ħajvutali, l-iktar li għeduli ħajaħsbu fija. L-iktar kelma li diffiċli biex tinterpreta għax bidhem tista' taħseb fih u ma tivvotalux. Aktar milli jeżistu nies fuq il-reġistru elettorali. Għax naħseb xi kultant anke nies li mhux qegħdin fir-reġistru elettorali jgħiduli ħajvutawli. Fatti għamin jgħajli li votali l-ħardarba u l-qasrix.